Meta kumpaniji ta' tqassim tal-ikel u tas-sewweqa tat-taksis jgħidu li għandhom high turnover ta' ħaddiema, dan juri li l-kundizzjonijiet tax-xogħol huma ħżiena u li l-ħaddiema jkollhom jitilqu biex isibu xogħol aħjar u aktar dinjitus. Dan intqal fi stqarrija mill-General Workers Union fejn intweraq qbila l-fatt li m'għandhomx jinġibu ħaddiema minn pajjiżi terzi li ma jkunx hawn il-ħtieġa għalihom għax jispiċċaw abbużati. Għaldaqstant l-Union qablet mad-deċiżjoni tal-Gvern Malti li ma japprovax aktar applikazzjonijiet għal permessi ġodda u ma tarax li din għandha taffettwa il-ħidma ta' dawn il-kumpaniji fil-preżent kif qed ikun indikat. Kienet tirreaġixxi għal stqarrija maħruġa aktar qabel mill-kumpanija Bolt li qalet li għolliet il-prezzijiet u żiedet il-ħinijiet ta' stennija għall klijenti minħabba nuqqas ta' xufiera. Intqal il-ġimgħa l-oħra l-prezzijiet kienu madwar 10% aktar mis-soltu meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Ġi spjegat li dan hu riżultat ta' nuqqas ta' ħaddiema li skont naqsu b'19% fl-aħħar jiem. Il-kumpanija qalet li n-nuqqas ta' ħaddiema u minħabba l-fatt li bdew jiġu rrifjutati u saħansitra mhux imġeddin l-applikazzjonijiet tal-permessi tax-xogħol tal-ħaddiema minn pajjiżi terzi ġej minn pajjiżi li mhumiex mill-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja ġie kwotat jgħid li meta dawn il-ħaddiema tat-taksis u l-food couriers qed jitkellmu mal-General Workers Union qed jgħidulhom li mhumiex kuntenti bil-kundizzjonijiet tax-xogħol preżenti. Ftit tal-ġurnati ilu flaqa li kellha ma' numru ta' ħaddiema tal-Bolt, il-General Workers Union talbet li jkun hemm aktar viġilanza u infurzar fuq min kien għadu qed jabbuża minn tali impjegati.